Il-manifest elettorali tal-Partit Laburista upja inkredibbli li permezz jew Malta tista' timxi l-qudiem dan għax dak li twettaq fl-aħħar snin mill-Moviment Laburista ifisser li l-programm elettorali se jsir b'garanzija għal dan it-tabib tal-familja Jan Kirkop li indirizza r-reli tim Malta fuq il-fosos tal-Furjana. Dr. Kirkop qal li kien ta' unura lih li kellu l-opportunità li jikkontribwixxi għal manifest elettorali tal-Partit Laburista. Ħbieb, dak it-tim huwa l-Partit Laburista. Moviment immexxi minn Robert Abela. Mexxej li qed joffri li jmexxina għall-ħames snin li ġejjin. Mexxej tried and tested u tested ngħid wara pandemija bħal dik. Mexxej li kien lest li jieħu deċiżjonijiet ta' kuraġġ. U ħariġna nfuħu minn sentej ta' kollaps totali. Fid-diskors tiegħu, Dr. Jan Kirkop qal li jekk il-pjan tal-Partit Laburista jitwettaq dan se jsarraf f'aktar spazju ħodor u aktar inċentivi favur ambjent aħjar fil-waqt li se jitpoġġew aktar responsabilitajiet fuq min qed jibni, iżda fuq kollox fi kwalità ta' ħajja aħjar u żjed riformi. Qal li l-għażla tas-26 ta' Marzu se jsarraf f'Malta ħabrika, maquda u fuq kollox b'futur sabiħ. Intant meta kien qed jitkellem fuq is-suċċessi tal-aħħar snin ta' tmexxija, Dr. Kirkop sostna kif se tajara fejn qed imur il-ġid li bdiet toħloq l-ekonomija vibranti u b'saħħitha ta' pajjiżna. Jien meta bdejt naħdem ta' tabib 13-il sen ilu niftakar illi kien ikolli nkun ħafna iktar konxju minn dak li kont nista' neffaq il-pazjent bħala mediċini għax iċ-ċekk sew tal-paga kif ukoll tal-pensjoni kien iservihom bleżatt. Illum jgħiduli, il-flus mhux għalhekk qegħdin. U dak kien il-frott tas-suċċess ta' din l-ekonomija b'saħħitha. Kirkop temm jgħid li dan is-suċċess ekonomiku mar ukoll f'numru bla preċedent ta' mediċini u servizzi mediċi, investiment fil-qasam tas-saħħa, inqas taxxa għall-familji, servizzi mingħajr ħlas tal-IVF, żidiet fl-istipendju, numru bla preċedent ta' miżuri soċjali, infrastruttura tal-ogħla livell u wage supplements li salvaw l-impjiegi fil-pandemija.